Sa Ottubru ta' din is-sena, il-persuni li jgħixu fi djar ta' kura raw titjib fil-kwalità tal-ħajja tagħhom b'nefqa sostanzjali ta' 87 miljun euro. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bella waqt li ġew diskussi l-estimi finanzjarji tal-baġit tas-sena d-dieħla marbutin mal-istess dekasteru. Fid-diskors tiegħu il-Ministru tenna li sa Ottubru li għadda il-Gvern xtara kull sodda li kien hemm fis-suq f'pajjiżna u rrimarka li dan il-Gvern se jkompli jaħdem biex isebbaħ id-djar residenzjali palma qed jiġri fid-dar tal-Furjana bl-ispiża tilħaq 800,000 euro. F'Ottubru il-Gvern kien xtara kull sodda li kien hemm fis-suq f'pajjiżna. L-ispiża komplessiva tal-Gvern f'dan is-settur għas-sena d-dieħla ħatilħaq rekord. Spiża komplessiva qed ngħid ta' 87 miljun euro. Sa dan it-tant il-Ministru Abela tkellem dwar il-lingwa Maltija f'dan is-settur fejn fil-fatt żdiedu korsijiet ta' taħriġ għall-infermieri u l-ħaddiema barranin biex ikunu jafu jitkellmu u jiktbu b'Malti tajjeb. U tenna li javolja l-lingwa Maltija mhijiex waħda faċli biex titgħallem ma rridux nippuntaw subajna lejn il-barrani kif għamel il-Partit Nazzjonalista imma għandna nkomplu insaħħu t-taħriġ. Il-Ministru Abela ħabbar ukoll li l-Awtorità għall-Mediċini f'Malta l-MMA se tkun qed tinvesti miljun euro midħul tagħha biex jinħoloq fond biex jinxtraw mediċini innovattivi li ma jagħmlux parti mill-formularju tal-Gvern. Fil-fatt is-sena d-dieħla se jibda jingħata tilqim kontra l-pneumokokkus lil kull resident fid-djar ta' kura. Ġie spjegat li din il-manuvra għandha tnaqqas l-infezzjonijiet fil-pulmun u se tevita idħul fl-isptarijiet. L-MMA se jkollha wkoll ir-rwol ieħor importanti fil-qasam tat-tagħmir mediku, kif il-Joint Action Group for Medical Devices tal-Unjoni Ewropea ta' 2 miljun euro biex jiġu eliminati tariffi marbutin ma' investigazzjonijiet ta' tagħmir difettuż. Fl-istess seduta tkellem id-deputat Laburista Michael Farrugia fejn fakkar f'diversi miżuri li tieħdu f'dan il-budget marbutin mal-anzjani u anke mal-carers li jmorru jieħdu ħsieb l-anzjani fid-djar tagħhom stess. Zieda fl-iskema tal-carer at home. Zieda ta' 1,000 euro oħra u issa se jkunu qed jingħataw għajnuniet sa 8,000 euro oħra fis-sena. X'ma niġux u ngħidu Malta ġusta. Malta ġusta inkluż mal-anzjani. Min-naħa tiegħu id-deputat Melkin Polaju Żgalja fakkar kif Gvern Laburista mill-2013 l-hawn ta' kull sena qolla l-pensjonijiet b'mod ġust, dan bil-kontra tal-Oppożizzjoni li meta huma kienu fil-Gvern il-pensjonijiet staġnom. Pensjonijiet. Ħadd żgur ma jista' jgħid fuq in-naħa l-oħra u pruvaw jgħidulna fuq in-naħa l-oħra. 25 sena friżati. Taħt Gvern Laburista sena wara sena dejjem jiżdiedu. U dak ma jista' jannega ħadd. Il-membru parlamentari Katja De Giovanni fukat fuq il-ħidma tal-Gvern fejn din is-sena nħolqot l-Awtorità tal-Standards għal persuni kbar fl-età li jiffokata biss fuq standards għoljin fid-djar tal-anzjani. Li timplementa standards f'dan il-qasam kien pass kuraġġuż li kellu bżonn isir u li iva kien Gvern Laburista li qama l-okkażjoni u għal darb'oħra ma beżax mill-bidla anzi mexa id fit mal-insiba soċjali sabiex nollu l-livell ta' standards ta' ħarsien u kura f'dan is-settur. Tkellem ukoll id-deputat Laburista Rea Bella fejn dewar ħarstu fuq il-ħiliet u l-edukazzjoni f'dan is-settur. Bħala parti importanti minn din il-mixja għat-taħriġ u għall-kwalità tal-skill cards tagħna, wieħed mill-modules għandu jkun definittivament il-lingwa Maltija mhux biss fil-qasam mediku, ma wkoll fil-qasam tad day to day meta daw in-nies ikunu fid-djar tal-anzjani jieħdu ħsieb l-anzjani tagħna.